jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Ħallum ġimgħa il-ħadd 28 ta' April, il-Partit Laburista nieda il-kampanja pożittiva tiegħu bit-tema is-saħħa lil Maltin għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela nieda din il-kampanja fl-għuq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Fit-8 ta' Ġunju aħna l-koll imsejħa biex niddeċiedu jekk irridux illi pajjiżna jibqa' miexi l-qudiem jew le. Jekk se nibdew nreġġgħu l-arloġġ lura jew niksbu aktar. Jien nixtieq niksbu aktar u aktar. U se nibqa' naħdem kuljum b'saħħti u ħilti kollha għal dan il-għan. L-għada il-Prim Ministru Robert Abela nsar il-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni u dawk ta' Project Green fejn tenna l-importanza tal-intafa pubblika u żamma tal-ispazji miftuħa f'pajjiżna. Fil-għaxija imbagħad il-mexxej Laburista kellu intervista minn Claudia Kuxkiri waqt il-programm ġdid fuq l-Istazzjon One bl-isem ta' 806. It-tlieta fil-binja tal-Malta Business Registry fiż-Żejtun sar kabinet man-nies li tratta s-suġġett tal-ekonomija. Hawnhekk fost oħrajn il-Prim Ministru semma minn bosta nies li jkontribwixxu fil-qasam ekonomiku ta' pajjiżna. Hawnhekk Dr. Abela ħabbar kif fil-ġimgħat li ġejjin se tibda mill-ġdid l-Iskola ta' Snajja waqt li ħabbar aktar inizjattivi biex tonqos il-burokrazija għan-negozji. L-għada fl-ewwel ta' Mejju jum il-ħaddiem, il-Prim Ministru Robert Abela indirizza mass meeting fi Pjazza San George quddiem folla sabiħa. Dr. Abela rimarka d-differenza fl-attitudni bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Bil-Partit Nazzjonalista isir aktar arroganti u lest jagħmel minn kollox għad-disprament għal poter. Għamilna riformi u bidliet kbar tlaqt minn idejja poteri illi ebda Prim Ministru qabli ma kellu il-kuraġġ li jerħi. Irriformajna u saħħaħna id-demokrazija. Iżda dak ma jfissirx li se nħalli lil min qed jipprova jiddistabbilizza l-pajjiż jirnexxi. Jien għandi d-dover fuqi li nħares l-interess wiesa tal-pajjiż u hekk se nibqa' nagħmel fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin sakemm intom tibqgħu tagħtuni u tisilfuni il-fiduċja bis-saħħa tagħkom. Fit-tieni jum ta' Mejju, il-Partit Laburista ippreżenta formalment id-9 kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dawn huma Claudette Abela Baldacchino, Elixa Ġussaliba, Daniel Attart, Clint Azzopardi Flores, Thomas Bajada, Jesmond Bonello, Steve Ellul, Jesmond Marshall u Marija Saravella Gafa. Din il-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela inawgura iż-żona għal kunċerti fil-Park Nazzjonali Ftaqali b'investiment ta' 16 miljun euro. Dan l-investiment fisser li żona fejn kienet fabbrika tal-konkrit u post abbandonat issa nbidel fi spazju ieħor għall-familji. F'din l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-mexxej Laburista indirizza wkoll attivitajiet taħt it-tinta f'Birzebbuġa u Xewki Għawdex dan filwaqt li kellu laqgħa mal-komunità f'Ħaltarġien. Matul din il-ġimgħa kien hemm ukoll laqgħat man-nies mill-amministrazzjoni tal-partit u l-kandidati Laburisti kemm fil-Mosta, fil-Belt Valletta u anke f'Ħalqormi.